Fuq medda ta' 4 snin, il-prezzijiet tal-ikel żdiedu bin-nofs. Fi kliem sempliċi, għal xirja ikel ta' €100 spiċċajna nħallsu €150. Din iċ-ċifra ħarġet mill-Minimum Essential Budget for a Decent Living li jsir minn Caritas Malta kull 4 snin. Bl-aħħar studju li sar juri li il-prezz tal-basket tal-ikel minimu li wieħed għandu bżonn biex jgħix żdied b'50% meta kkumparat mal-2020. Net News tkellem mad-direttur ta' Caritas Malta, Anthony Gatt, illi spjega li dan l-istudju jsir sabiex tingħata gwida lill-awtoritajiet dwar x'għandu jkun id-dħul bażiku illi familja għandha bżonn sabiex tgħix b'dinjità. Il-maġġoranza tal-ispiża tmur fuq l-ikel għal familji li huma low income, ġifieri saħansitra kważi 50% ta' dan il-basket. Issa ovvjament aħna nafu li l-ikel huwa wieħed mill-aspetti ta' dan il-basket li għandu tendenza jola ħafna, ġifieri hemmhekk f'dal kuntest huwa jitfa' aktar pressure biex ngħidu hekk fuq il-familja. L-istudju li sar ikkunsidra l-basket minimu li wieħed għandu bżonn biex jgħix u basket ieħor aġġustat. B'dak bażiku jinkludi familji li huma intitolati għall-għajnuna fil-ħlas tal-ikel, għajnuna fil-ħlas tal-kont tad-dawl li japparteċipaw f'attivitajiet ta' divertiment li huma ipprovduti mill-gvern, li jużaw trasport pubbliku u li jgħixu fil-housing tal-gvern. Bl-istudju jikkalkula li familja ta' żewġ adulti u żewġ titfal għandhom bżonn aktar minn €19,000 biex jgħixu. Single parent b'żewġ titfal għandhom bżonn aktar minn €17,000 fil-waqt li koppja anzjana, ċoe ta' aktar minn 65 sena, għandhom bżonn aktar minn €14,000 sabiex ikollhom il-bażiku biex jgħixu. Il-basket aġġustat jinkludi dak li normalment tgawdi minnu familja, ċoe karozza privata, ħlas ta' kera ta' proprjetà, ikla waħda fix-xahar f'ristorant u oħra delivery ta' ikel fid-dar u anka annimali fid-dar. Bl-istudju jikkalkula li koppja anzjana għandha bżonn aktar minn €26,000 sabiex tgħix. Single parent b'żewġ titfal għandu bżonn il fuq minn €30,000 fil-waqt li familja ta' żewġ adulti u żewġ titfal għandhom bżonn aktar minn €33,000. Net News tkellem ukoll mal-professur Susan Piscopo illi spjegat li d-differenza fil-prezz ta' basket bażiku mill-2020 għal din is-sena kien ta' madwar €6,000. Dan minħabba l-fatt li familja ta' żewġ adulti u żewġ titfal kellhom bżonn kważi €14,000 għal basket bażiku meta kkumparat ma' €19,000 li għandha bżonn familja din is-sena. Il-professur Piscopo qalet illi l-iskema stabilta ma tinkludix l-ikel bażiku kollu li wieħed għandu bżonn biex jgħix u għaldaqstant insistiet illi l-iskema għandha tiġi reveduta. L-ikel żdied l-ammont sostanzjalment, l-għajnuniet dejjem ħajjinu għaliex inti għandek mela ċerta ikel f'din l-inizjattiva stabilta li jaqbel mal-ikel li hemm fil-menu ta' 7 ijiem li ħloqna aħna bħala Caritas. Però hemm ikel ieħor li ma jiġix mhux maqbut f'din l-iskema inizjattiva stabilta, allura hemmhekk forsi tajjeb li iva l-inizjattiva tiġi riveduta jekk huwa l-każ biex naraw anka ċerta ikel ieħor li forsi anka huwa terġa' iktar sustanzjuż jista' wkoll ikun hemm għajnuna fuqu. L-istudju li sar minn Caritas Malta ma kunsidrax familji li għandhom bżonnijiet differenti ta' ikel bħal dawk li huma celiac jew gluten free, dawk il-familji li għandhom persuni li jeħtieġu kura psikjatrika, dawk li għandhom mart kroniku u bżonnijiet etiċi u lanqas dawk il-Maltin u l-Awċin li jaqsmu l-fliegu ta' kuljum.